F'temp mill-isbaħ 4,000 membru tal-Scouts u l-Malta Girl Guides ħadu sem fil-parat annwali, appuntament ta' kull sena fil-Belt Valletta u li din is-sena ħarotta kemm xejn differenti. Sa minn kmieni filgħodu membri tal-gruppi tal-Scouts u l-Guides inġabru fuq il-fosos tal-Furjana li kien il-punt ta' tluq ta' din il-parata. Minn hemmhekk imxew għal Triq ir-Repubblika sakemm imbagħad waslu fi Pjazza San George fejn sellmu b'salut lill-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca u baqgħu jimmarċjaw sa fejn Santirmu. Rotta li kif spjegalna wieħed mill-leaders tal-Scouts ikunu ilhom iħejju għaliha. Prattikament is-sena kollha għaddejjin, tajjeb għax ikun ħafna okkażjonijiet importanti, jiġifieri speċjalment il-banda. Tajjeb, però għal din l-okkażjoni nagħtu l-aħħar refer tagħna l-aħħar 15 rehearsals apposta għal din l-okkażjoni mbagħad. L-għan ewlieni ta' din il-parata huwa li l-gruppi tal-Scouts u l-Girl Guides jiċċelebraw il-ħidma volontarja u l-impenn tagħhom biex il-membri fiħdanhom jiżviluppaw f'persuni responsabbli u dixxiplinati. Mentalment u jgħinek fajtek u ħafna affarijiet. X'tib ta' attivitajiet tagħmlu? Camping, ħafna outings, cooking u ġili morru nomu. Il-pubbliku preżenti Maltin u turisti il-koll segwew b'entużjażmu u attenzjoni din il-parata, ma naqsux milli jgustaw li ċkejknin li wkoll kienu qed jimmarċjaw. Noqdu nieħdu pjaċir u nitalmu. U inti l-ewwel darbetta mill-parata? Le, x'jiten. Fuq kollox avveniment bħal dan huwa xhieda ta' rilevanza li dawn il-gruppi volontarji għad għandhom fil-ħajja tal-lum. Għall-iżvilupp ta' tfal hija xi ħaġa essenzjali bl-attivitajiet li nagħmluhom aħna awtomatikament se jkunu qed jiskopru n-natura, jitalmu jagħmlu l-affarijiet tagħhom huma li jgħinhom anke l-mod soċjali li jitħaltu ma' tfal oħra eċetera. Huwa relevanti ħafna naħseb li jagħmel parti importanti fil-ħajja u fl-iżvilupp ta' tfal u ta' żgħażagħ tal-lum. L-affarijiet li jieħdu mill-guiding u mill-scouting huma affarijiet li żgur jibqgħu japprezzaw matul ħajjithom kollha.